Il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li post Nies Ġodda fil-Partit huwa fi Spazju Artifiċjali li ser joħloq għalihom. F'intervista meta mistoqsiju x'lest jaċċetta Nies Ġodda fil-Partit Nazzjonalista, Grech stqarr li huwa lest jilqagħhom biss b'mod artifiċjali. B'hekk dawn ma jkollhom l-ebda sem attiv fil-politika tal-Partit iżda jkunu hemm biss għad-dehra. Li rridu mhux biss allura nies ġodda, mhux biss u ċuħ ġodda, ma rridu wkoll nagħmlu b'mod jekk hemm bżonn anki artifiċjali spazju ħalli dawk in-nies tassew ikunu jistgħu jidħlu u jieħdu posthom. Sorsi mill-imkejjen tad-dar ċentrali qalu ma' One News kif l-establishment tal-Partit Nazzjonalista ordna speċifikament li ssir din id-dikjarazzjoni sabiex fil-waqt li tingħata l-impressjoni li l-partit irid jilqa' Nies Ġodda ħadd ma jaħseb li billi jidħol lura fil-partit ser jintlaqa' b'xi tapit aħmar u jtuħ l-opportunità li jagħmel xi tibdil mill-status quo li jinforza l-establishment. B'hekk persuni li diġà fil-passat marru kontra l-establishment nazzjonalista jitnafru l-hemm u ma jitħajrux jirritornaw. Dan l-atteġġjament deru kull b'mod ċar meta f'Jannar li għadda 9 kandidati irtiraw minn elezzjoni ta' Kumitat Sezzjonali tal-Partit Nazzjonalista wara li ħassewhom imminati. B'reazzjoni għal din ir-reżenja ta' nazzjonalisti stess, id-deputat nazzjonalista Beppe Fenekadami kien qal li affarijiet tagħhom u li mingħajrhom l-affarijiet xorta jkomplu. Dak kienet elezzjoni ta' kumitat sezzjonali ġewwa ta' sliema mill-għalija, kien hemm nuda kandidati rtiraw affarijiet tagħhom naturalment l-affarijiet ikomplu. Grazzi.